Il-Partit Nazzjonalista jipproponi 5 emendi għal avviż legali li l-Gvern ressa f'dak li għandu x'jaqsam mal-qbiela tal-art li tintuża l-agrikoltura. Minkejja li l-Partit Laburista kien wiegħed li se jiffaċilita t-trasferiment tal-art li tintuża għall-bidja, l-avviż legali li ppreżenta l-Gvern minflok jagħmel aktar diffiċli għall-bdiewa. Al kontrarju, l-oppożizzjoni qed tipproponi sensiela ta' emendi li għandhom l-iskop li titnaqqas il-burokrazija, ikun faċilitat it-trasferiment tal-qbiela, kif ukoll jissaħħaħ dan is-settur billi jitneħħew l-ostakli li jsibu il-bdiewa ġenwini. L-emendi proposti huma dawn li titneħħa restrizzjoni li daħħal il-Gvern fuq art li magħha hemm bini u li bl-avviż legali ma tistax tiġi trasferita. Jiżdiedu l-aħwa tal-kerrej u n-neputijiet tal-kerrej fil-lista ta' persuni li favur tagħhom tista' tiġi trasferita jew tintiret il-qbiela. Jitneħħa l-obbligu li bidwi bona fede ikun reġistrat bħala full-time jew part-time biex raba tkun tista' tiġi trasferita f'ismu jekk ma jkunx qarib tal-kerrej. Dan fil-waqt li se jibqa' l-obbligu li bidwi ikun reġistrat mad-direttur tal-agrikoltura. Persuni li temmew studji fl-agrikoltura fl-aħħar 10 snin minflok 5 snin ikunu jistgħu jingħataw raba brata preferenzjali ta' kera għal 10 snin minflok 5. U kull applikant jingħata dritt ta' appell minn deċiżjonijiet meħuda mill-awtorità taħt ir-regolamenti. Il-proposti tresqu mill-oppożizzjoni waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mill-kelliema tal-oppożizzjoni Marta Sportelli, Edwin Vassallo, Tony Bezzina u Ryan Kallus. Dawn huma il-5 punti tagħna, 5 punti illi qegħdin nirresquhom għal konsiderazzjoni tal-Gvern l-ewwel nett biex titnaqqas il-burokrazija żejda li hemm u iva wkoll biex jitneħħew l-ostakoli li llum qegħdin isibu il-bdiewa ġenwini biex bekk il-bidwi ġenwin ikun jista' jibqa' jagħti kontribut dirett kemm fil-prodott Malti kif ukoll il-pajsaġġ tagħna. Il-kummitment tagħna hu li naraw li nsalvaw il-bdiewa il-ftit li baqanna u ngħinuhom ħalli jkollhom ix-xogħol tagħhom wieħed sostenibbli. Fuq dawn il-proposti ħadem ukoll il-kelliem tal-oppożizzjoni Kerel Akkulina li ma kienx preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet minħabba impenji oħra. Il-proposti favur il-bidja qed jitresqu ftit jiem biss wara li l-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija iltaqa' ma' rappreżentanti tal-bdiewa u r-raħħala u wiegħed l-impenn tal-oppożizzjoni favur dawn is-setturi.